Iż-żagħżugħ Malti għalija huwa l-ikbar riżorsa li għandna. Imma pereżempju. U Alla ħares imma nitilfuha kollha dir-riżorsa, irriduhom imorru jikbru imma mbagħad anke jagħmlu suċċess għalihom, għalina, għal pajjiżhom. Eks qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta ħasem fil-programm Frekwenzi immexxi minn Marka Zoppardi. Bernard Grech qal li żgħażagħ ifittxu orizzonti ġodda fejn jistgħu jimirħu u fakkar li kien il-Partit Nazzjonalista li fetaħ dawn l-orizzonti għaż-żgħażagħ għan-negozjanti u għall-poplu Malti wawċi kollu. Partit li qatt mara Malta bħala xi ħaġa limitata u magħluqa li għandha tkun distinta mill-kumplament tal-Ewropa. Huwa fakkar kif l-isħarriġ li sar mid-ditta EY wera li 60% taż-żgħażagħ Maltin iridu jitilqu minn pajjiżna. Dawn iż-żgħażagħ l-ewwel ħaġa iridu jitilqu mhux għax iridu jaraw jew għax jaraw opportunitajiet aħjar kif nixtieqhom jien li jagħmlu, imma għaliex qegħdin jaħsbu li m'hawnx opportunitajiet. U allura ejjew nindirizzaw dawk l-opportunitajiet. Li jinkwetani huwa illi huma imdejqin imxebbajn jużaw dik il-kelma fgati ġo pajjiżna, allura jridu jimirħu fl-ispazju barra mill-pajjiż. Qudiem dan kollu Bernard Grech qal li rridu nindirizzaw ir-raġuni għaliex dawn iż-żgħażagħ rridu jitilqu. Huwa fakkar fil-proposta li ressaq fir-replika tal-budget li l-istudenti jingħataw €500 biex jagħmlu esperjenza barra minn Malta. Dwar il-problema tal-infrastruttura tat-toroq, Bernard Grech qal li għandu jkun hemm iktar ippjanar mill-Gvern f'dan ir-rigward. Semma wkoll kemm huwa importanti li pajjiżna jinvesti fir-riżorsi li għandu anke dawk ambjentali fosthom l-ilma. M'għandniex biżżejjed ippjanar serju ta' kif nibnu fejn nibnu u nanticipaw fejn se jkun hemm ammonti ta' ilma iktar mis-soltu li se jkun qegħdin channeled għal postijiet partikolari. Fuq il-liġi dwar l-użu tal-kannabis, Bernard Grech qal li l-informazzjoni li għaddiet fil-proċess ta' konsultazzjoni li suppost għamel il-Gvern ma sirniex nafuha pubblikament u saħansidra kien hemm reazzjonijiet ta' qdiet lanqas biss ġew inklużi fir-rapport illi sar f'din il-konsultazzjoni. Min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista kkonsulta ma laqdiet kollha u sema l-opinjonijiet ta' organizzazzjonijiet differenti. Rridu nħarsu lejn it-tfal ukoll, rridu nħarsu lejn iż-żgħażagħ, rridu nabbatulhom il-messaġġ illi aħna ma nixtiequx li tuża il-kannaba ser xi sustanza li iva tagħmel ħsara u allura jew ma nibqgħux itqu bin-nies l-użu responsabbli rekreattiv tal-kannabis. Dawn huma kliem illi huma qegħdin hemm biex anke jħawdu l-imħuħ. Fir-realtà il-kannabis hija sustanza tagħmel ħsara hawn min jgħidlek għax trilassa u fejn qed nitkellmu fuq anke kannabis mediċinali għall-użu mediċinali, dak ukoll maħsub għaliex anke hemmhekk il-Partit Nazzjonalista vvota favur dik il-liġi min għandu bżonna għas-saħħa tiegħu sewwa dik diġà hija available b'channels legali mill-ispiżerijiet tagħna. Marija Franca Lanza, Annet News.